Il-Prim Ministru Robert Abela qal li sal-ewwel ta' Lulju li ġej huwa kruċjali li jkollna iżjed destinazzjonijiet li pajjiżna jkun miftuħ għalihom. Għal domanda tal-ġurnalisti dwar dan, il-Prim Ministru qal li dan isir dejjem b'mod kawt u li tingħata attenzjoni għas-saħħa tal-poplu. Kruċjali li sal-ewwel ta' Lulju nkunu ftaħna aktar. Sal-lum għad għandna anqas minn 20% tas-settur turistiku tagħna li huwa miftuħ. U għal daqstant jekk ukoll iridu nidħlu fis-settur turistiku mill-ġdid b'mod tajjeb, għandna nieħdu deċiżjonijiet fil-ġranet li ġejjin ma nibqgħux nipprokrastinaw dwar destinazzjonijiet oħra illi għandhom jinfetħu. Dan nagħmluh dejjem b'mod kawt, b'mod li nibqgħu nippreservaw is-saħħa tal-poplu tagħna, però lanqas nistgħu naqgħu lura. Fil-bidu ta' dan ix-xahar tħabbar li mill-bidu tax-xahar iddieħel pajjiżna se jiftaħ li vjaġġar lejn u minn 17-il post meqjusa bħala siguri wara l-imxija. Id-destinazzjonijiet sa issa huma l-Iżlanda, l-Slovakkja, Ċipru, il-Litwanja, l-Iżrael, in-Norveġja, l-Iżvizzera, l-Estonja, id-Danimarka, l-Ungerija, l-Awstrija, il-Lussemburgu, il-Ġermanja, ir-Repubblika Ċeka, il-Finlandja, l-Irlanda, il-Latvja, Sardinja u Sqallija. Mill-ewwel ta' Lulju min jiġi pajjiżna minn dawn is-17-il destinazzjoni mhux se jkun obbligat li joqgħod kwarantina. Dawn id-destinazzjonijiet huma miftuħa għal dawk il-persuni li ilhom minn tal-inqas 4 ġimgħat jgħixu f'dawn il-postijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.